L-Aġenzija Ġermaniża Scope Ratings ikkonfermat ir-rating ta' A+ għal pajjiżna. Minkejja l-pandemija, din l-Aġenzija sostniet li pajjiżna għandu potenzjal qawwi għad tkabbir, tbassir fiskali fuq terminu medju b'saħħtu u pożizzjoni esterna robusta. L-Aġenzija notat ukoll titjib fl-isfidi istituzzjonali relatati mal-ħarsien u supervizjoni ta' oqsma finanzjarji. L-analisti Ġermaniżi jbassru li l-ekonomija ta' pajjiżna mistennija tirkupra matul is-sena d-dieħla u d-dejn mistenni jinżel. Anki waqt il-pandemija, numru ta' setturi importanti fosthom tal-informatika baqgħu jikbru. Min barra s-suċċess fl-ippjanar ekonomiku, l-esperti barranin laqgħu il-ħidma tal-gvern fil-qasam tal-governanza tajba. Fil-fatt, ir-rapport jinnota li l-amministrazzjoni taħt it-tmexxija ta' Robert Abela għamlet progress sostanzjali fejn tidħol is-saltna ta' dritt b'emendi kostituzzjonali u riformi fil-ġudikatura. L-esperti internazzjonali rimarkaw dwar il-ħidma biex jissaħħu regolaturi finanzjarji u riformi proposti mill-Manival fost oħrajn. Fil-fatt, b'mod globali, ir-rapport jinnota li riformi pożittivi baqgħu għaddejjin b'mod kostanti ta' din l-amministrazzjoni. Ir-rapport ifaħħar ukoll li l-pakketti ta' sostenn finanzjarju li tal-gvern tul il-pandemija u l-esperti jgħidu li permezz ta' din l-għajnuna, is-sena d-dieħla pajjiżna se jerġa' jaqbes il-livell tal-ġid nazzjonali li kellu qabel il-pandemija. Fattur ewlieni ieħor li jsem ir-rapport huwa s-suċċess tal-programm ta' tilqim li huwa l-aqwa fl-Ewropa skont l-esperti. Ir-rapport isemmi wkoll l-importanza tal-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika, speċjalment l-investiment ta' mijiet ta' miljuni ta' euro f'infrastruttura industrijali ġdida. Skont Scope Ratings, element importanti ieħor għall-irkupru ekonomiku huwa il-pakket kbir ta' fondi Ewropej li rnexxielu jakkwista l-Gvern Malti li se jkun kruċjali biex jgħin fil-finanzjament ta' ħafna proġetti meqjus essenzjali li se jwasslu għal tkabbir ekonomiku qawwi fis-snin li ġejjin. Fuq Twitter, il-Prim Ministru Robert Abela laqa r-rating ta' din l-Aġenzija u nota b'sodisfazzjon kif l-esperti elenkaw il-bidliet u riformi li saru f'pajjiżna favur istituzzjonijiet aktar b'saħħithom.